F'konferenza tal-aħbarijiet organizzata mill-Awtorità tax-Xandir kienet diskussa t-tema kontijiet orħos arja aktar nadifa magħżula mill-Partit Laburista. Il-kelliem f'din il-konferenza tal-aħbarijiet kien Dr. Konrad Mizzi, rappreżentant tat-tim ta' esperti Maltin li ħejja l-pjan tal-Partit Laburista li se jwassal għal roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Konrad Mizzi wieġeb għal mistoqsijiet li sarulu mill-ġurnalisti u kompla jispjega f'aktar dettall il-pjan tal-Partit Laburista. Dwar id-deċiżjoni tal-Partit Laburista li jmur għal terminal tal-gass, Konrad Mizzi spjega li jekk pajjiżna kellu joqgħod jistenna l-pipeline dan kien ser jitlef 750 miljun euro. Dan għaliex fi kliem Tonio Fenek baqalu bejn 6 u 7 snin biex ikun lest. Li kieku aħna nistennew biex ma nagħmlux LNG terminal u mmorru mal-ewwel għall-pipeline, da jiswa lil pajjiż għax indumu biex nimplementaw pipeline fuq medda ta' 6-7 snin kif qal tajjeb il-Ministru Tonio Fenek 750 miljun euro. Dawk huma savings li prattikament il-poplu Malti ma nkunux ngħadduhom lilhom għax inkunu prokrastinajna u domna. Aħna ma nistgħux nistennew 7 snin biex il-poplu Malti wawċi intuħ arja nadifa l-arja li jixtħoqlu. Ma nistgħux nistennew 7 snin biex it-tariffi jorħsu. Mistoqsi dwar l-impjieg tal-ħaddiema tal-Ene Malta, Konrad Mizzi reġa' l-assigurazzjoni li bil-pjan tal-Partit Laburista dawn mhux ser jitilfu l-impjieg tagħhom. Anzi qal li jistgħu jinħolqu opportunitajiet ta' impjiegi ġodda fis-settur tal-enerġija. Lejna konfidenti nista' nħares lejn dik il-kamera hemmhekk hemm numru ta' nies li jaħdmu l-Ene Malta u ngħidilhom il-policy tagħna tat każ l-interessi tagħhom u tassigura l-impjiegi tagħhom. U qed ngħidu hekk għalfejn għax aħna kif qedlek tajjeb ikkalkulajna fis-savings u fil-labor cost tagħna il-komplement. Konrad Mizzi qal li l-Gvern immexxi minn Lorenz Gonzi tilef l-opportunità li jindirizza l-kwistjoni tal-enerġija f'pajjiżna u qata' qalbu milli jraħħas il-kontijiet. Għall-kuntrarju l-pjan tal-Partit Laburista qajjem diskussjoni sħiħa fil-pajjiż fejn issa hawn konsensus li kulħadd irid jaħdem favur proposti li jwasslu għal kwalità ta' arja aħjar u kontijiet orħos. Jiena ħadd pjaċir bil-mistoqsijiet li tisiru ilna u li qed nirrispondu. Tajjeb li ngħid li tisseħ healthy dialogue anke fuq issues ta' ambjent. U aħna dejjem open li l-proposti tagħna ntejbuhom. Dan huwa l-mod kif Gvern Futur Laburista se jaħdem. Tul dawn l-aħħar snin meta fassalna l-proposti aħna konna nitkellmu mal-constituted bodies biex nifhmu daqsxejn x'inhuma l-ħtiġijiet tagħhom, biex nifhmu tassew x'inhuma l-push buttons tagħhom. Gvern Futur Laburista se jibqa' jaħdem hekk, se jibqa' jikkonsulta throughout, se jibqa' jisma' biex tassew nindirizzaw l-issues tal-Maltin u l-Awċin kollha. Grazzi. Nirringrazzja